Maħniex imdorrijin nisimgħu il-Ġesu jitkellem hekk. Anke għaliex it-tislima tiegħu bħala l-irxoxt huwa il-paċi magħkom. U fil-Vanġelu ta' San Ġwan kemm il-darba jgħid nagħtikom il-paċi tiegħi. U din ħaġa li aħna infakruha f'kull qudiesa minn hawn ftit ieħor se ngħidilkom il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Anke għaliex infakru li din il-paċi li fil-liturġija daqqa ngħidu l-aslim u daqqa paċi għandna żewġ kelmiet, hija verament don kbir ta' Alla. U f'din is-silta mill-Vanġelu ta' San Luqa, hija silta partikolari ħafna, għandna dal-kliem ta' Ġesu. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja. Il-Vanġelu ta' San Luqa nkiteb fi żmien meta l-komunità bdiet diġà tgħaddi minn persekuzzjoni ħarxa. U allura ftakru din il-kelma ta' Ġesu u San Luqa ipoġġiha fl-Evanġelju tiegħu għaliex kienu qed jaraw li biex tażel il-Ġesu kultant kont iġġib l-inkwiet fil-familja. Kienu żminijiet fejn minħabba l-liġijiet tal-imperatur jekk inti jakkużawk li inti nisrani, mhux biss jikkundannawk għal-mewt, imma jikkonfiskawlek il-proprjetà kollha tiegħek. Allura kien ikun hemm min ukoll jakkuża l-insara biex jisraqilhom il-proprjetà. U intom tistgħu timmaġinaw meta tidħol il-proprjetà, l-artijiet, il-flus, il-familja m'hemmx Alla. Nimmaġinaw l-inkwiet li jġib il-wirt f'ħafna familji. U di kienet xi ħaġa li l-komunità Nisranija kienet qed tara bajnejha u għalhekk ftakru din il-kelma ta' Ġesu u Luqa poġġiha fil-Vanġelu li ħafna drabi biex tażel Ġesu trid tinfired mill-iżjed rabtiet eżies għax inti meta tgħid iben u missier, bint u omm, inti qed titkellem dwar ir-rabtiet l-iżjed eżies. U din hija firda li ġab Ġesu, ħafna drabi jġib Ġesu. Kultant ikun hemm żagħżugħ jixtieq ikompli fuq is-sejħa li jagħmel Ġesu u tal-familja jagħmlulu oġġezzjoni kbira, gwerra kbira. U jkollu jażel, ikollha tażel. Ma dina anke fl-affarijiet iż-żgħar ta' kultant min irid prova jimxi bil-għaqal u onest, mhux bil-forsi kollu ftaħir mill-familja u kemm inti ġifa, kulħadd jagħmel hekk, int se tkun il-qaddis. U dak li jkun ikollu jażel. Se nagħmel? Nimxi sewwa kif jixtieq Alla u Ġesu Kristu? Jew inkella nimxi mal-kurrent, ħalli ma jkollix inkwiet, ma jkollix gar. Fil-fatt anke jekk taqraw il-ktieb ħelu mhux twil ħafna fit-Testament l-Antik, il-ktieb ta' Tobit. Hemm dan ukoll din l-argument bejn Tobit u l-mara tiegħu tgħidlu qatt toqgħod tagħmel dik il-karità kollha biex issa xorta għamejt. Dawn ikunu argumenti żgħar ma kultant iwasslu anke għal inkwiet kbir meta bniedem jażel jimxi fit-triq it-tajba. Ġesu jitkellem ukoll fuq in-nar. U minnhom tgħid imma qalx x'qiegħed jgħid. Imbagħad tisma' il-prezz li jrid iħallas u tinduna x'inhu dan in-nar. Iżda jgħid l-ewwel jaħseb fuq in-nar u jgħid kemm nixtieq li ġaqabat. Bad jgħid imma magħmudija li biha għandi nitgħamel. X'inhi din il-magħmudija? Il-magħmudija tfisser li todos f'xi ħaġa, mhux bil-fors fl-ilma, li tkun mgħaddas f'xi ħaġa. Id-batija tas-salib, għalija kien il-magħmudija fil-fatt anke l-Vanġelu tal-ħadd li għadda juża din il-kelma. Hemm magħmudija li lesti tagħmlu jgħid il-kalċi u l-magħmudija. Lesti tagħmlu bil-magħmudija li se nitgħammed biha jien. Hawnhekk jerġa' jsemmiha l-magħmudija għal Ġesu kienet il-passjoni ħarxa li waslitu anke sa fuq is-salib.
U minn din il-passjoni aħna lajna dan in-nar li huwa l-Ispirtu Qaddis, l-Ispirtu Santu. U dan in-nar li Ġesu jqabbad fid-dinja mhux ta' bxejn fejt il-50 l-Ispirtu jidher forma ta' ilsna tan-nar fuq il-Knisja, fuq id-dixxipli. Imma dan in-nar għandu prezz, anki aħna, biex insegwu it-triq li mmarkalna Ġesu fil-ħajja tagħna, kultant ikonna nagħmlu għażliet jiebsa. Aħna dgħajfin. Il-ħajja komda toġob il-kulħadd, mill-kbir saż-żgħir. Jew nitolbu l-Mulej li quddiem din il-kelma tiegħu li taf tħawwadna aħna jkollna d-dawl tal-Ispirtu Qaddis tiegħu.